Esebizzjoni tarti magħmula minn kartonċin. Hekk ser issib jekk iżżur dar San Giuseppe Santa Venera sa nhar l-erba' 16 ta' Jannar. Iltqajna ma' Vincent Borch il-moħħ wara din l-esebizzjoni fejn spjegalna kif beda jattendi l-iskola tarti il-belt meta rtira mix-xogħol. Għalilna wkoll kif jaffaxxinaw immaġini li mhumiex impittra bħal mużajk, printmaking u x-xogħol fl-irħam interzjat. Għandu ġibda lejn l-arti astratta, partikolarment lejn dik ġeometrika. Matul l-aħħar sajf ħadem fuq dan il-proġett bilan li jiżviluppa numru ta' immaġini mhux impittra permezz ta' kartonċin kulurit. L-40 biċċa xogħol li prepara jinsabu esebiti f'Dar San Giuseppe mill-10 sa' 16 ta' Jannar minn barra s-sibt fil-għaxija u l-ħadd. Il-viżitaturi jistgħu japprezzaw kif ġew żviluppati l-immaġini astratti u l-potenzjal ta' dan il-medium partikolari. Bħala student tal-arti l-akbar xewqa ta' Vincent hija li jiskopri r-reazzjoni ta' min jara x-xogħol esebit.